Signori, jiena Kurt Gatt, nil-għalkom għal din is-serje ta' trasmissjonijiet tar-radju fuq YouTube li se jlaqgħuna mal-kandidata prospettiva għall-Parlament Ewropew Lorna Vassal. Dawn il-programmi se jaħnilhom lejn Malta AAA, propju għaliex dan huwa s-slogan tal-kampanja elettorali ta' Lorna Vassal. It-tema li se twassal għal ħolma ekonomika tal-maħbub mexxej laburista, Joseph Muscat. Dik li namlu minn pajjiżna ekonomija AAA, l-ogħla livell li tista' tilħaq ekonomija ta' pajjiż. Prattikament, ekonomija fejn il-faqar isir xi ħaġa tal-bieraħ, ineżistenti. Ninsabu fi triq tajba u blażla ta' membri kompetenti u preparati fil-Parlament Ewropew, il-forza li se twassal għal dan ma tistax ħlief tissaħħaħ u t-triq lejn il-qerda tal-faqar f'pajjiżna tiqsar. Meta neħu dan l-istat, imbagħad nistgħu naħdmu bisħieħ sabiex l-istess ġid jinfirex fuq livell ta' Unjoni Ewropea, ta' Ewropa, kif ukoll ta' pajjiżi oħra ġirien tagħna. Nibdew bi ftit informazzjoni dwar Lorna Vassal, prokuratur legali mill-Imġarr Malta u toqgħod l-imsida. Studjat il-liġi u studji internazzjonali u Ewropej fl-Università ta' Malta. Masters fil-Liġi Ewropea. Taħdem fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerċ. Tikteb kull nhar ta' ħamis fil-ġurnal L-Orizzont. U ila tikteb fuq dan il-ġurnal sa mis-sena 2000, eżattament 19-il sena dalwatt. Din hija r-raba darba li se toħroġ għall-elezzjoni mal-Partit Laburista. Interessanti li nkunu nafu li Lorna Vassallo titkellem bit-tmien lingwi fosthom il-ħames l-akbar lingwi tal-Unjoni Ewropea: l-Ingliż, it-Taljan, il-Franċiż, il-Ġermaniż u anke l-Ispanjol. Għal aktar informazzjoni dwar Lorna Vassallo, araw il-paġna tal-Facebook tagħha fuq www.facebook.com/lejnmaltaaaa jew is-sit elettroniku tagħha www.vassallolorna.com. F'dan l-ewwel programm tagħna, nixtieq nistaqsi lil Lorna Vassallo dwar xogħla fi ħdan il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Insellem lek Lorna. Insellem lek. U nitolbok sabiex tarafna aktar dwar ir-rwol tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Kif ukoll l-esperjenzi tiegħek li ksibt matul il-ħidma tiegħek fi ħdan dan il-Ministeru. Għalhekk nixtieq nagħmellek l-ewwel mistoqsija jekk ma jimpurtax, kemm ilek taħdem ġewwa dan il-Ministeru? Mela, insellim lek Kurt lilek u l-semmija kollha li qed jisimgħuna. Jina fil-fatt naqgħet mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u il-Promozzjoni tal-Kummerċ madwar 3 snin ilu, fil-fatt huwa propju f'Marzu jew April illi ġej illi se nagħlaq it-3 snin tiegħi. Propju dħalt fi żmien meta kienet qed issir il-preparazzjoni għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea Maltija illi kien il-perjodu bejn Jannar u Ġunju tal-2017. Jina dħalt ftit qabel dan il-perjodu. Tajjeb wis, Lorna, allura x'inhu eżattament ir-rwol tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin? Mistoqsija tajba, il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u llum il-ġurnata mad-Dekasteru żdiet ukoll l-inkarigu tal-Promozzjoni tal-Kummerċ. Ftit li xejn fil-fatt jieħu ħsieb affarijiet li għandhom x'jaqsmu maċ-ċittadini Maltin. Għandna uffiċċju li jaqdi lill-ċittadini Maltin jew persuni li għandhom residenza permanenti f'Malta illi jieħu ħsieb il-viżi meta il-Maltin imorru isifru f'pajjiżi barra minn Malta fejn hemm il-bżonn ta' viża biex wieħed iżurhom, però fil-fatt ta' min jgħid li huwa limitat għal dan biss. Jiġifieri Maltin li jsifru barra lanqas ma huwa inkarigat minn barranin li jiġu Malta li għandhom bżonn viża, fil-fatt dak huwa l-inkarigu ta' uffiċċju ieħor, is-Central Visa Unit
li m'għandu x'jaqsam mal-Ministeru tagħna. Però il-Ministeru tal-Affarijiet għall-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerċ jieħu ħsieb ukoll li ċ-ċittadini Maltin ikunu fejn ikunu fid-dinja. Dan fil-fatt nisimgħu bih meta ikolna xi ċittadini Maltin li per eżempju jeħlu l-ħabs barra pajjiżna jew inkella jintilfu jew inkella li ikollhom korrimenti jew inċidenti barra minn Malta. Jew sfortunatament meta jkollok każijiet ta' Maltin illi imutu barra minn Malta, sfortunatament ikollna dal-każijiet ukoll, jew inkella għadna kif smajna dal-aħħar ukoll diżastri naturali hemmhekk jidħol ir-rwol tal-Ministeru li jħossieb li ċ-ċittadini kollha li jkunu fil-pajjiż partikulari anke jekk ikunu sempliċement turisti jiċċekkja illi huma b'saħħithom. Ovvjament għandek il-situazzjoni fejn għandek gwerer ċivili jew inkella każijiet ta' terrorizmu, f'dawn il-każijiet kollha hija propju xogħol il-Ministeru ta' għall-Affarijiet Barranin biex hemmhekk jidħol u jieħu ħsieb iċ-ċittadini Maltin tiegħu fid-dinja kollha. Għaliex ta' min jgħid li ovvjament gvern tajjeb ħajpproteġik int fejn int fid-dinja. Però ta' min jgħid ukoll li wieħed irid jagħmel distinzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u l-Istati Membri tagħha u pajjiżi oħra li huma barra l-Unjoni Ewropea. Illum il-ġurnata il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin huwa nkarigat l-iktar mill-pajjiżi li ma jiffurmawx parti mill-Unjoni Ewropea. Fil-fatt huwa ministeru differenti li llum il-ġurnata huwa mmexxi tajjeb ħafna mill-Onorevoli Elena Dalli li huwa nkarigat mill-affarijiet tal-Unjoni Ewropea. Meta aħna l-Maltin sirna parti mill-Unjoni Ewropea, allura issa sirna ħaġa waħda mal-istati l-oħra membri tal-Unjoni Ewropea. Allura hemmhekk qajla wieħed jista' jsejħilhom ir-relazzjoniet mal-Ewropa bħala relazzjonijiet barranin, għaliex fil-fatt mhumiex. Għalhekk meta wieħed jitkellem dwar il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin ta' Malta illum, qegħdin nitkellmu dwar dak kollu li għandu x'jaqsam ma' relazzjonijiet ta' Malta ma' pajjiżi Ewropej jew inkella minn kontinenti oħra, imma anke kuma l-Ewropew Ewropej m'għandhomx x'jaqsmu mal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt jistgħu jkunu pajjiżi kandidati tal-Unjoni Ewropea, jistgħu jkunu pajjiżi kandidati prospettivi li forsi qed jippreparaw ruhom biex ikunu membri xi darba, u jistgħu jkunu pajjiżi li żgur qatt mhu ħajsiru membri jew li żgur m'hemm l-ebda mod għalissa mewrew l-ebda interess fil-fatt li jsiru membri tal-Unjoni Ewropea. Il-xogħol tal-Ministeru jinkludu wkoll fil-fatt ix-xogħol ta' ambaxxati, ikollna l-korrispondenzi mal-ambaxxati barra minn Malta li fil-fatt huma li jidħlu kull meta jiġri xi ħaġa lill-ċittadini barranin f'pajjiżi speċjalment barra l-Unjoni f'dal-każ. Għandna l-ambaxxaturi Maltin li jgħixu barra minn Malta. Allura dawk ngħidulhom ambaxxaturi residenti, imbagħad għandek ukoll l-ambaxxaturi mhux residenti. Jiġifieri jkunu ambaxxaturi, pereżempju, jkunu għall-argument għandek pajjiż li m'għandux daqshekk relazzjonijiet kummerċjali u mod ieħor ma' Malta, allura l-ambaxxatur tagħhom ikun ġej mill-pajjiż stess, ma jkunx Malti, imma xorta jista' jaħ ambaxxatur u jkun jieħu ħsieb dak il-każ forsi lemmu hawn fejn forsi jinqala xi ħaġa u jkun hemm bżonn il-koordinazzjoni mal-awtoritajiet Maltin. Barra minn hekk il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin jieħu ħsieb ukoll każijiet fejn jidħlu Maltin li jgħixu barra minn Malta, għaliex illum il-ġurnata għandna diversi tipi ta' Maltin li jgħixu barra minn Malta, għandna l-artijiet li kulħadd jaf bihom bħal l-Awstralja, il-Kanada u l-Istati Uniti tal-Amerika fejn emigraw ħafna nies fil-passat. Ma' dawn però hemm ħafna iktar pajjiżi. Ovvjament il-Maltin ilhom żmien twil jemigraw
u tferxu mad-dinja kollha. Barra minn hekk għandna l-pajjiżi il-moderni ngħidlhom jiena, pereżempju għandek komunità imdaqsalhom il-ġurnata li tgħix Brussell. Il-Ministeru tagħna ovvjament jieħu ħsiebhom ukoll il-dawn il-persuni. Imma imbagħad barra minn hekk il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u din hija xi ħaġa li ta' min wieħed jitkellem dwarha jieħu ħsieb dik l-affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-Unjoni Ewropea. Iżda fejn l-Unjoni Ewropea għandha relazzjonijiet ma' pajjiżi li mhumiex parti minnha. Mela jekk aħna qed nitkellmu fuq l-Unjoni Ewropea u r-relazzjonijiet tagħha mal-Asja jew mal-Afrika, hemmhekk Malta wkoll titkun parti minn dawk il-laqat. Fil-fatt il-laqat l-aktar importanti huma dawk li bl-Ingliż jissejħu fil-qosor FAC, il-Foreign Affairs Council, bil-Malti ovvjament huwa il-Kunsill tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea, fejn hemmhekk jiġu flimkien il-Ministri tal-Affarijiet Barranin tas-27 jew 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea biex bejnietom jiddeċiedu x'ħad tkun il-politika d-deċiżjonijiet tal-Unjoni Ewropea ma' pajjiżi il barra minnha, pereżempju il-Kanada, iċ-Ċina, il-Ġappun, jew inkella ma' blok ta' pajjiżi, jew inkella jiġifieri diversi xenarji. Ta' min jgħid li qed nsemmi 28 pajjiż jew 27 pajjiż għaliex bħal ma' kulħadd jaf ir-Renju Unit issa ser jitlaq definittivament għalkemm kif kulħadd jaf ukoll hemm ċerta tendenza hemm min qed jinbotta li forsi ir-referendum tar-Renju Unit jerġa' jsir, però kollox jidher li r-Renju Unit ħa joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Il-Kunsill tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea jilaqa' il-Ministri kollha, fosthom il-Ministru tagħna l-Onorevoli Carmelo Abela, dak huwa mmexxi mir-rappreżentant Oli u l-Viċi President tal-Kommissjoni Ewropea Italjana Federica Mogherini li hija wkoll il-Ministru tal-Affarijiet Barranin, tista' tissejħek ukoll, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk il-Ministru tal-Affarijiet Barranin iżomm għajnejh ukoll fuq il-gruppi ta' ħidma tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, pereżempju fil-qasam li għandix naqsam jew jiena l-iktar jissejjaħ il-COAF huwa il-grupp ta' ħidma li jieħu ħsieb il-ħidma tal-Unjoni Ewropea fl-Afrika. Ovvjament fil-pajjiżi kollha Afrikani l-Unjoni Ewropea hija blokk ekonomiku u politiku kbir ħafna, allura jkollha diversi delegazzjonijiet. U fil-fatt hekk prattikament ikollha delegazzjoni f'kull pajjiż tad-dinja. Il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin rwol ieħor importanti tiegħu huwa li jieħu ħsieb il-loġistika u d-dokumenti ta' kull meta il-President, il-Prim Ministru u l-Ministru tal-Affarijiet Barranin jiltaqgħu ma' dinjitarji bħalhom Barranin. Mela il-protokoll jgħid li il-Prim Ministru jiltaqgħu mal-Prim Ministri, il-President mal-Presidenti u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin jiltaqa mal-Ministri għall-Affarijiet Barranin. Ta' minn wieħed hawnhekk ifakkar ukoll li skont is-sistemi politiċi differenti l-affarijiet mhumiex daqshekk lineari, mhumiex daqshekk billi inti l-importanti huwa l-kap tal-istat, pereżempju, l-kap tal-istat huwa l-iktar bniedem li għandu poter f'pajjiż. Aħna Malta huwa l-Prim Ministru li għandu l-iktar poter f'pajjiżna, iżda pereżempju meta tqablu ma' Franza huwa l-President li għandu l-iktar poter, jiġifieri hemmhekk jista' jkun hemm ukoll xi varjazzjonijiet tat-titlu, però bażikament hekk jaħdem il-protokoll. Il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin jieħu ħsieb il-loġistika fis-sens li jieħu ħsieb dak kollu li l-organizzazzjoni taż-żjarat kollha tad-dinjitarji Barranin u jieħu ħsieb ukoll dokumenti. Fil-fatt jiena waħda minn dawk il-persuni li nippreparaw id-dokumenti sabiex meta kifett il-Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin jew inkella l-President ta' Malta jiltaqgħu ma'
dawn il-presidenti, jew anke la prim ministri, ikunu marfin dwar l-ekonomija, informazzjoni ġeografika tal-pajjiż partikolari u anke iktar minn hekk, ġifieri huwa prattikament il-back office, dak l-uffiċċju li jipprepara kollox għall-ola karigi f'Malta sabiex huma wkoll ikunu jistgħu b'mod informat jiltaqgħu mal-politiċi barranin u ovvjament jagħmlu l-aħjar diskussjonijiet negozjati u ftehimiet bl-aħjar informazzjoni. Il-sezzjoni tal-protokoll li diġa semmejt kif qed ngħidu dawna jieħdu ħsieb anke pereżempju l-inqas dettall sa l-inqas dettall fejn pereżempju kif tilqa' dawn id-dinjitarji ġewwa l-ajruport. Ta' min jgħid li dan ix-xogħol tal-Ministeru kif ukoll tas-sezzjoni tal-protokoll laħaq il-qofol tiegħu fil-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fl-2017. Hemmhekk ovvjament kellek xogħol kbir għaddej u fil-fatt ta' min ifaħħar lil Malta li rnexxiela tagħmel dan kollu waħedha bħala l-iżgħar stat tal-Unjoni Ewropea. Però mhix l-unika okkażjoni fejn il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin kien fil-fatt impenjat ħafna. Kif nafu saru laqgħat oħra importanti għolja fil-pajjiż bħalma hija ċ-ċogim kif ukoll is-summit dwar l-immigrazzjoni. Jiġifieri huwa wkoll wieħed mill-ministeri nistgħu ngħidu hekk tant effiċjenti li aħna l-Maltin dejjem nibrillaw f'kull qasam. Però mbagħad hemm aspett ieħor tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin għal darb'oħra dejjem il-preparazzjoni tal-materjal kollu li ħajservi bħala sfond għall-laqgħat tal-President, Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin ġili jakkumpanjawhom ukoll ministri oħra fil-fora internazzjonali. Kert, fil-fatt, per eżempju, meta qed nirrekordjaw dan il-programm, aħna qegħdin fi żmien tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda, fejn inti għandek 192 pajjiż li jiġu flimkien. Iżda il-Ġnus Magħquda forsi hija l-iktar forum internazzjonali popolari u magħruf, iżda barra minn dan il-forum inti għandek ħafna fora importanti bħalma hija pereżempju importanti ħafna għalina l-Unjoni fil-Mediterran, UFM bl-Ingliż, din hija entità intergovernattiva li fija 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea, kif ukoll 15-il pajjiż ieħor li qegħdin fil-Vant jew inkella fin-naħa isfel tal-Mediterran li jieħdu sehem fija. Ovvjament tkun għaqda intergovernattiva, ġifieri ma jkollix xi poteri politiċi bħal m'għandha l-Unjoni Ewropea. Iżda madankollu twassal għal ċertu kollaborazzjoni bejn stati li jista' jkollhom l-istess interessi bejnietom. Barra minn hekk għandna dialogu 5 plus 5 bl-Ingliż jew inkella dialogu 5 u 5 li fil-fatt jiġbor fih ukoll 10 pajjiżi kif jgħid li sem stess ta' dan il-grupp. Jiġbor fih il-pajjiż li qegħdin fil-Mediterran u illi però qegħdin fin-naħa tal-punent tal-Mediterran, għandek 5 fl-Ewropa u 5 in-naħa tal-Afrika. Jiġifieri il-Portugal, Spanja, Franza, l-Italja, Malta, il-Libja, Tunezija, Alġerija, Mauritania u Marokk. Barra minn hekk għandna wkoll fora oħra bħalma huma l-Lega Qarbija, nafu kemm Malta dejjem jinteressa wkoll id-dinja Qarbija u anke pereżempju il-Fondazzjoni Anna Lindh li hija wkoll għaqda politika interessanti u attiva ħafna li jaħdem fuqha il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin. Barra minn hekk anke jekk ma jkunux il-Ministru stess, per eżempju, jew inkella l-ogħla Karigi tal-pajjiż li jmorru
għanna per eżempju rappresentanti tal-pajis li attendu anke per eżempju flaqat tal-Unjoni Afrikana. L-Unjoni Afrikana li hija blokk li tiġbor flimkien kważi il-pajjiżi kollha, jekk mhux il-pajjiżi kollha tal-Unjoni tal-Afrika. Ix-xogħol tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin żgur li ma jafx hemm għaliex hemm ukoll preparazzjoni tat-trattati u tal-memorandums għall-ftehim. Per eżempju, fil-każ tal-Helsin mit-taxxa doppja, ftehim ta' servizzi tal-ajru, kultura, għandek diversi. Dawn huma ftehimiet li jkunu fuq bażi bilaterali, ġifieri żewġ pajjiżi bejniethom biss. Jista' jkollok ukoll li jkunu multilaterali, però speċjalment bilaterali, li jieħu ħsiebhom il-Ministeru anke bit-tim legali tiegħu. Imbagħad għandek affarijiet oħra li forsi mhumiex daqshekk ma jirrikjedux daqshekk ħin għalkemm ovvjament ikunu dejjem fuq l-aġenda tal-laqgħat tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u d-Dinjitarji Maltin per eżempju il-kandidaturi ta' Malta u ta' pajjiżi oħra fora internazzjonali, per eżempju anke fil-ġnus Magħquda, karigi fil-ġnus Magħquda fejn jikkontestaw Maltin. U anke ġifiri fil-ġnus Magħquda ovvjament kif jaf kulħadd għandha diversi frijej. Hemmhekk il-Gvern Malti minn żmien għal żmien ikun qed jipproponi ċittadini Maltin biex jokkupaw dawn il-karigi jew inkella jista' jkun li Malta tkun innominata l-kariga u meta il-Ministru tal-Affarijiet Barranin għall-Affarijiet Barranin ikun qiegħed jiltaqa' mad-dinjitarji qed jipprova wkoll jiġbed l-appoġġ tagħhom biex Malta tikseb dik il-kariga. Barra minn hekk ovvjament ġieli nisimgħu li miet xi kap ta' stat fid-dinja, jista' jkun pajjiż rib, jista' jkun ukoll pajjiż imbiet, jew inkella forsi diżastri naturali hemmhekk jidħol ir-rwol speċjalment tal-President tar-Repubblika li tibat ukoll il-kondoljenzi tagħha u l-messaġġi bħala kap tal-Istat Malti, apparti li anke ġili jintbagħtu l-awgurji fejn għandek elett gvern ġdid. Ovvjament dak huwa kollu x-xogħol tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin. Ovvjament għandna diversi affarijiet oħra, per eżempju fejn jidħlu sanzjonijiet u importanti li l-Gvern Malti jimxi ma dak li tgħid il-ġnus Magħquda, kif ukoll ġieli jappoġġja inizjattivi ta' sanzjonijiet kontra pajjiż partikolari li qed jikser il-liġijiet internazzjonali fejn jidħlu per eżempju armi nukleari jew inkella armi kimiċi. Hemmhekk ukoll huwa xogħol il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u oqsma oħra li dejjem irid iżomm għajnejh fuqhom bħal pereżempju terroriżmu. Barra minn hekk il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin jikkollabora wkoll ma' ministeri oħra meta dawn jorganizzaw ċertu konferenzi ta' ċerta importanza f'Malta fejn jiġu mistiedna nies minn mad-dinja kollha. Pereżempju dan l-aħħar kellna l-konferenza Delta illi kienet tirrigwarda persuni mid-dinja kollha li ġew Malta fil-qasam diġitali u kellna wkoll qabilha il-konferenza Trojan Horse was a Unicorn. F'dawn iż-żewġ każijiet, iżda f'diversi każijiet oħra forsi dwar is-sajd, il-Ministeru responsabbli mill-Agrikoltura u s-sajd, il-Ministeru responsabbli per eżempju mill-avjazzjoni jew mit-trasport. Dawn kollha jistgħu minn żmien għal żmien jorganizzaw il-konferenzi internazzjonali tagħhom f'Malta. Hemmhekk il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin jikkollabora magħhom biex ikunu jistgħu jagħmlu dawn. Kif għedna il-pajjiż li huma membri fil-Unjoni Ewropea billi dawk huma wisq qrib Malta, għaliex aħna wkoll membri u il-Ministri tagħhom, il-Kapijiet tal-Istat tagħhom jiltaqgħu kontinwament fil-fora differenti tal-Unjoni Ewropea, allura l-importanza jew inkella il-frekwenza ta' ċertu laqgħat bejniethom hija ferm inqas. Dan bħal meta għandek familja, jekk inti ħad tiltaqa' ma' ħuk
jew oħdok id-dar kull jum inti ma toqgħodx tagħmel appuntamenti apposta. Però ovvjament ikun hemm ukoll dawk iċ-ċirkustanzi, pereżempju meta ikollna pajjiżi li għandna relazzjonijiet verament mill-qrib magħhom, pereżempju l-Italja, jew inkella pajjiżi fejn hemm interessi li jmorru oltre dawk tal-Unjoni Ewropea, pereżempju Ċipru, il-Greċja, fil-kas tal-immigrazzjoni. Allura dawk jiltaqgħu wkoll ġili bejniethom, ġili jkunu qegħdin jiċċelebraw okkażjonijiet li ta' kemm pereżempju hija qrib ir-relazzjonijiet ir-relazzjoni tagħna magħhom, pereżempju nagħtu każ anniversarji tal-mitwaqqif tar-relazzjoni diplomatiċi mal-pajjiż. Imbagħad għandek ukoll pereżempju fiż-żmien ovvjament meta r-Renju Unit kien fil-fatt għadu wkoll illum parti mill-Unjoni Ewropea, il-fatt li Malta hija daqstant qrib ir-Renju Unit, allura dawk il-relazzjoni antiki jibqgħu dejjem hekk. Il-bqija il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jiltaqgħu ħafna inqas fuq bażi bilaterali minħabba raġun li jiltaqgħu ħafna fil-kuntest tal-Unjoni Ewropea innifisha. Ta' min jgħid illi għalkemm il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin forsi x-xogħol tiegħu ma jidhirx għaliex ma jaħdimx direttament għaċ-ċittadin, m'għandux dik il-kwantità tal-popolazzjoni Maltija li tiffrekwentah għal raġunijiet personali, però dejjem jaħdem fl-interess taċ-ċittadin Malti. Fil-fatt huwa l-Ministeru wkoll illi jieħu ħsieb it-trattati kollha illi nidħlu fihom bħala pajjiż sabiex nappoġġjaw diversi kawżi li jittieħdu fuq mod ukoll dinji u dejjem jaħdem fuq stat globali biex isawwar il-prinċipji valuri demokratiċi u iktar minn hekk li fuqhom hija msejsa is-soċjetà Maltija, l-politika Maltija, il-qafas legali Malti. Per eżempju, dawk il-konvenzjonijiet kollha tal-ġnus maquda, konvenzjonijiet oħra, per eżempju, qed tiġi frasi dik tal-vjolenza domestika ta' Istanbul, ir-ratifikazzjoni jew firmar qabel ir-ratifikazzjoni ta' dawk it-trattati kollha li jagħmluna dak li aħna. Jiġifieri, nerġa' nirrepeti għalkemm m'għandniex x'naqsmu direttament maċ-ċittadin naħdmu kull sija tal-ġurnata litteralment għaċ-ċittadin. Ovvjament naħseb diġà għedna ħafna ir-National Industry mhux ħażin ir-rwol tal-Ministeru żgur li l-Onorevoli Carmelo Abela u t-tim tiegħu u l-Onorevoli George Vella u t-tim tiegħu qablu żgur li ħadmu ħafna f'dan il-kamp ukoll. Interessanti, Lorna, fil-fatt kif qed inti hija informazzjoni vasta mhux ħażin, imma nixtieq insaqsik ukoll il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin jew ħsieb politika barranija biss? Le, fil-fatt wara l-elezzjoni ta' Ġunju 2017 mad-dekasteru tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin żdiet ukoll l-inkarigu tal-promozzjoni tal-kummerċ. Waħda mir-raġunijiet hija li ovvjament kif qed jintqal anke fl-aħbarijiet il-Ministru għall-Affarijiet Barranin kemm il-darba mhux isifer waħdu meta jmur f'pajjiż. Allura meta jmur f'dan il-pajjiż partikulari, ovvjament kollha għandhom ir-riżorsi tagħhom, kollha jistgħu jgħinuna b'xi mod jew ieħor, u anke aħna nkunu nistgħu ngħinuhom. Mela flokma il-delegazzjoni Maltija tkun komposta mill-Ministru biss u il-persuna tagħmilu, jitilgħu grupp ta' negozjanti Malti. Ħalli bekk il-Ministru, il-Prim Ministru u anke il-President tar-Repubblika ikunu qed jgħinu sabiex jintroduċu n-negozjaturi Maltin ma' dak il-pajjiż partikulari u fil-fatt kemm il-darba fuq l-aġenda tagħhom matul iż-żjara tagħhom fil-pajjiż. Ikollhom diversi laqgħat anke mal-kmamar tal-kummerċ sabiex nimmassimilizzaw
dak li jista joħroġ minn dik il-mawra partikulari. Fil-fatt Tajjeb wis, Lorna. U dik l-informazzjoni twassalna għall-eluq tal-ewwel trasmissjoni lejn Malta AAA. Sensiela ta' trasmissjonijiet li laqgħuna mal-kandidata prospettiva għal Parlament Ewropew Lorna Vassallo u li jippermettulna mhux biss li nsiru nafu aktar mill-qrib, iżda wkoll li nsiru nafu x'inhi l-politika tagħha u kif taħsibha dwar ċerti suġġetti. Lorna Vassallo jiena kert għad tinsenmulkom u nistidnukom tisimgħu iktar minn dawn ix-xandiriet fuq YouTube.